Il-Gvern talab biex issir diskussjoni fil-Parlament wara li l-Awditur Ġenerali ippubblika t-tielet rapport tiegħu dwar il-konċessjoni tal-isptarijiet. Fisem il-Gvern għamel it-talba l-wib tal-Grupp Parlamentari, Andy Ellul, iżda quddiem din it-talba l-Oppożizzjoni rrifjutat li ssir diskussjoni. Dan huwa l-Oppożizzjoni li jitkellmu fuq dan is-suġġett kuljum, jafu kollox, saħansitra kitbu ktieb fuq dan is-suġġett u allura aħna bħala Gvern din hija l-ewwel opportunità u qed nistidnuhom jekk iridu biex illum stess niddiskutu dan ir-rapport. Il-rapport li pubblika l-Awditur Ġenerali analizza diversi punti brabta mal-konċessjoni u qal li l-ħatra ta' Prim Ministru ġdid fl-2020 waslet għal bidla ġenerali fil-mod kif isiru l-affarijiet. Din id-darba r-rapport janalizza l-perjodu li matulu l-konċessjoni għaddiet mingħand il-VGH għal Steward Healthcare dan seħħ fil-perjodu tal-2017 u l-2018. Fir-rapport tiegħu l-Awditur Ġenerali qal li trasferiment bejn iż-żewġ entitajiet sar bl-għaġla. Qal ukoll il-Kabinett tal-Ministri ntalab japprova trasferiment wara li diġà kienet ingħatat l-awtorizzazzjoni mill-Ministeru għat-Turiżmu ta' dakinhar u mill-Malta Industrial Parks. L-Awditur Ġenerali jgħid ukoll li mill-analiżi li għamel inkluż dwar il-klawżola tal-100 miljun euro li ta' spiss issemmiet brabta mal-konċessjoni, il-Kabinett tal-Ministri ġie żgwidat mill-Ministru għat-Turiżmu ta' dak iż-żmien. Intant l-Awditur Ġenerali kummenta wkoll dwar kif il-ħatra ta' Prim Ministru ġdid fl-2020 ġabet bidla fl-istil fil-konfront ta' Steward Healthcare. Nota kif wara ħafna negozjati, finalment il-Gvern iddeċida li ma tinbidilx il-konċessjoni. Innota li dan sar anki wara li l-Gvern ħal parir tad-Dipartiment tal-Kuntratti u tal-Avukat tal-Istat. Għalkemm qal li dan il-parir se talbu anki fi stadju aktar kmieni fl-istess ħin, il-Gvern kien qed jistenna sentenza tal-qorti. Fir-rapport tiegħu l-Awditur Ġenerali għamel referenza għal ħlasijiet li saru lil Steward Healthcare. Fisser kif kważi nofs dawn il-ħlasijiet aktar minn 188 miljun euro kienu pagi. Il-ħlasijiet l-oħra kienu marbuta ma' servizzi illi nataw fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex u f'Karingrek. Bl-Awditur Ġenerali janalizza wkoll is-servizzi li nata f'dawn l-isptarijiet. Ir-rapport għamel ukoll referenza s-sentenza tal-qorti li ħasret dan il-ftehim. Qal li l-qorti indikat li l-Gvern u l-awtoritajiet involuti kellhom l-obbligu u dmir li jħassru il-kontratti kollha. Dan għall-Awditur Ġenerali fid-dawl tal-manipulazzjoni u l-azzjonijiet fraudolenti li saru b'mod sistematiku mill-VGH u minn Steward Healthcare. L-Steward Healthcare appellat mis-sentenza f'Marzu li għadda u sostniet li s-sentenza mogħtija kienet mimlija nuqqasijiet ta' natura proċedurali u sostantiva minn barra analiżi żbaljata u superfiċjali tal-fatti.